Fl-ewwel darba li ltaqa' mal-ġurnalisti wara żewġ rapporti oħra b'kundanna tal-Awditur Ġenerali, Jason Azzopardi qal li dawn ir-rapporti ma jdejquhx. Dan minkejja li fihom l-Awditur Ġenerali tkellem dwar governanza ħażina u nuqqas ta' trasparenza. Jiena għalija nwieġeb għal Emili. Kulli għali ma. U l-iktar politiku li l-Awditur ma nistħix le. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar id-dil fuq Spinola juri li l-Gvern spiċċa tilef minna mijiet ta' eluf ta' euro għax art stmata 2,500,000 euro tneħħiet għal 500,000 euro. Hawn isemmi kemm il-darba kif ma setax jistabbilixxi ċerti fatti minħabba nuqqas ta' dokumenti u traċċi ta' kif saru l-affarijiet. L-istess kif għamel fil-każ tal-FEKRUNA fix-Xemxija fejn il-Gvern ukoll tilef il-flus. F'waħda mill-konklużjonijiet tiegħu fil-każ Spinola saħansitra l-Awditur għamilha ċara li fid-deċiżjoni aħħarija ta' kif kellu jsir it-trasferiment tal-art kien hemm l-involviment tal-Ministru għax kien wara laqgħa miegħu li ttieħdu d-deċiżjonijiet. Għal dan kollu Azzopardi kellu ġustifikazzjoni. Nuqqasijiet amministrattivi? Granted. Bekk anke jekk dawn fissru li b'kollox kien hemm 5 rapporti fil-konfront tiegħu mill-Awditur Ġenerali, Jason Azzopardi baqa' ma jrid jerfa' ir-responsabbiltà politika.